Kif ninsabu fuq l-adba tas-sena l-ġdida, żorna lukanda ewlenija f'San Ġiljan biex nitkellmu ma' Kok dwar il-preparamenti għall-ikliet tal-ewwel tas-sena u lejlieta. Propju mill-kċina minn fejn joħorġu dawn il-platti huwa spjegalna kif għal dawn iż-żewġ avvenimenti hemm pjanijiet differenti biex jintlaqtu il-gosti ta' kulħadd. Għandna ġiex ristoranti jinqasam fi tnejn, għandna wieħed minnhom huwa set menu, jiġri ħanagħmlu 6 course, jiġri 6 platti kollha differenti minn vegetarian, ħut u laħam. Mbagħad ristorant minnhom ħanagħmlu jisu reception party, ġifieri bil-finger food, open bar biex jisu nkunu aktar versatili u noqgħdu kemm jista' jkun il-gossi ta' kulħadd. Huwa spjega li dawn l-avvenimenti qed isiru wkoll anke fid-dawl li l-lukanda tinsab mimlija bit-turisti minkejja l-istaġun li ninsabu fih. Il-lukandi hija żgħira allura għalina tmenruħu ħafna x'huwa l-massimu li nistgħu nieħdu fil-ġiex ristoranti. Il-proventi jibdew minn ħafna qabel, il-ħsieb tal-menju, il-fiħ nixxu l-affarijiet, ġifieri jisek tibda minn naqas żmien mhux ħażin qabel biex toħroġ l-aħjar prodott possibbli. U l-lukandi hemm mimlija wkoll. Tkellem magħna dwar kif il-preparamenti għal dan iż-żmien ta' festi jibdew mix-xhur tas-sajf. Ġifieri wara dis-sajf nibdew naħsbu għall-miliet, ġifieri nitkellmu bejnietna t-tim kollu, nieħu l-idejat ta' kulħadd, u mbagħad jisna npoġġu bil-qiegħda u naqdu l-menju kollha flimkien. Ovvjament ittuża dak l-ingredient li huwa sinonimu mal-miliet, l-eżempju d-dundjan fil-miliet, u mbagħad fil-festi l-ewwel tas-sena tkun tista' tilab naq iktar. It-tim tal-kokijiet f'din il-lukanda ħasbu wkoll sabiex jinkorporaw element Malti din is-sena permezz tal-fenek fost l-oħrajn. Dis-sena daħħalna element naqa' Malti, daħħalna il-fenek, għamilna aġin bil-fenek biex jisna xorta daħħalna jisna l-lilna bħala Malta, użajna l-gowxis ukoll lokali. U jisek bil-forsi tuża l-beef fillet għax huwa oġġett ta' ċertu valur u jisek in-nies jieħdu pjaċir bih ħafna, speċjalment il-Maltin. Dan fil-waqt li għall-ewwel tas-sena l-pjan huwa ta' ikla aktar b'element familjari u ta' ġabra. Fl-ewwel tas-sena nagħmlu xi ħaġa differenti, nagħmlu jisu Sunday roast vera ġej it-tnejn imma jisa xorta nużaw l-element ta' Sunday roast, kollox jisu tuxer biex iktar ikun l-element ta' familja u dak li jkun mejda kbira kun iktar jisu qed jikol id-dar.